Ritratti mimlijin bi-storja u li juru l-karatteristiċi ta' personaġġ partikolari li ħalla impatt kbir fuq pajjiżna u l-iżvilupp tiegħu. Hekk jistgħu jiġu deskritti qatt ta' ritratti lil kollezzjonist Paolo Zammit qasam ma' dan l-istazzjon dwar l-eks Prim Ministru il-Perit Domenico Mintoff fl-okkażjoni tal-110 anniversarju minn twelidu fis-6 ta' Awwissu. Fost dawn il-memorji stampati Zammit jirreferi għal uħud li jgħoddu ċentenarju llum sa tfulija tal-Perit meta kien jattendi fid-domus ta' Bormla. Xi ħaġa interessanti li jiena ħadtlu kabbartu li jien ma kontx naf, u nasabaqa inti ma nafx. U xi ħadd għamillu ċirku biex jagħmel enfasi li dak huwa Mintoff. Zammit jirrakkonta kif dak iż-żmien id-domus ma kienx taqdi biss funzjonijiet reliġjużi, iżda kienet isservi wkoll ta' post fejn it-tfal u żgħażagħ kienu jiksbu ħiliet u edukazzjoni bażika. U jgħid li grazzi għal din il-formazzjoni li Mintoff tela jħobb liż-żgħir. Zammit mbagħad qasam ritratt ieħor meta Dom Mintoff kien ħafna akbar fl-età. Dan huwa ritratt ta' memorja kbira. Għax hemmhekk qed naraw il-grupp li ħadem volontarju biex jibni l-Freedom Press. Allura hemm dik il-ġabra ma' Mintoff qiegħed wara dejjem bil-famuża pipa. Ritratt ieħor li għaqad ma' dan u ta' Mintoff qalleb il-ġurnal Il-Ħelsien waqt li kien preżenti fil-Freedom Press. Interessanti wkoll li fost ir-ritratti li Zammit qasam ma' One News kien hemm ritratt li għalkemm hu magħruf diffiċli ssibu bil-kulur. Dan ir-ritratt juri lil Mintoff diħel fil-Pjazza taż-Żejtun fuq Żiemel, wieħed mill-akbar delizzji tiegħu. Zammit jirrakkonta li dan ir-ritratt kien ittieħed minn fotografu li kien qed jiġbed xi ritratti għal tieċ li kienet isir dak il-ħin. Iżda meta kien intlemaħ il-Perit kien ġibed ukoll ritratt tiegħu. Zammit kellu ritratt ieħor xirina f'waħda mill-okkażjonijiet fejn il-Perit kien għaddej fuq Żiemel. U hawnhekk qiegħed ma' xi abbaxxatur Ingliż. Għax saqsejt il-ħuħ Dionisius, iżżellibnu minn hawn Dionisius. L-aħħar ritratt li Zammit qasam magħna juri lil Mintoff fil-Ġamajka, in-naħa l-oħra tad-dinja. Qiegħed f'Kaskada, ara hawnhekk qiegħed ma' Joe Camilleri, is-segretarju privat tiegħu qed tarah, hawnhekk il-Ġamajka, hawnhekk kien hawn il-laqgħa tal-Heads tal-Commonwealth.